bonġu u natikom merbħa din il-Quddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u laqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Illum 12 ta' Settembru fil-kalendarju nistgħu nagħmlu t-tifkira tal-isem ta' Marija, l-isem tal-Madonna. Marija li ġet mażula minn Alla l-Missier biex tkun ibnu u konsekwenzament saret ukoll omna. Biex niċċelebraw kif jixxaq dawn il-misteri qaddisa nitolbu maħfra. Nistqal Alla li jista' kollox u li jkomuti li jingħaddi b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt birieti tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqadsa Marija dejjem Verġni li jkun tuġnibu għalija l-mulejja l-atan. Eħen għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Il-Quddisa li nofruha għall-Assunta Antonia Camilleri. Nitolbu. U Alla, ibnek il-Aziz u jimut fuq is-salib ried l-Imqadsa Verġni Marija li ju għażel bħala ommu tkun omna wkoll. Fil-ħina tiegħek lilna li niskennu taħt il-ħarsen tagħha għatina li nsibu faraġġ aħna u nsejħula omna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li ju Alla u miegħek jgħix fi salta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktib ta' San Pawlu Apostlu lil-Kolissin. Ħuti, intom il-qajtu lil Ġesu Kristu l-mulej, ejxu mela ma' quddiem miegħu. Niżlu erubkom fih, wibnu il-ħajja tagħkom fuqu. Issaħħu fil-fidi kif tallimtu wintlew bil-gratitudni. Qisu li ħadd ma jħassarkom fil-filosofija u l-kliem qarrieq u fieraħ skont dak li hu ġej mill-bnedmin, skont il-prinċipju tad-dinja u mhux ta' Kristu. Fih hemm tagħmmar il-milja sħiħa tad-divinità fil-ġisem u intom mawqudin kif intom miegħu għandkom sehem mill-milja tiegħu u li hu r-ras tal-prinċipati u tas-satat kollha. Fih intom kontu ċirkonċiżi, mhux biċ-ċirkonċiżjoni bidejn il-bnedmin, imma biċ-ċirkonċiżjoni ta' Kristu li bija intom inżajtu l-ġisem ta' dnub. Intfintu miegħu bil-magħmudija biex xtajtu miegħu permezz tal-fidi tagħkom fil-qawwa ta' Alla li qajmu mill-imwiet. Kontu mejta minħabba dnubietkom, għax ma kellkomx iċ-ċirkonċiżjoni f'ġisimkom, imma issa Alla tagħkom il-ħajja flimkien ma' Kristu. Ħafrilna u ħafrilna dnubietna kollha. Ħasra il-kont tad-dejn li kellna bl-obbligi li kien hemm kontrina neħħ min-nofs u samru mas-salib. Neżza il-prinċipati u s-setat u għamel wirja minnhom quddiem id-dinja u karkarhom warah fit-trionf tiegħu bi Kristu. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali u wieġbu twajjeb ma' kulħadd il-mulej. Ħankabrek Alla tiegħi Sultan u nbirek ismek għal dejjem ta' dejjem. Kuljum irrid inbirkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem ngħidu flimkien. Twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jagħdab u kollu tieba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma għamel ngħidu flimkien. Kull ma għamilt irrodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbib tiegħek kollha. Is-seħħ tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu ngħidu flimkien. Inqumu bil-wifqa. Jien
Jien għażilt lilkom jgħid il-mulej u ħtartkom biex tmorru tagħmlu il-frott u bil-frott tagħkom jibqa'. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. Mela darba fost l-oħrajn, Ġesu ħareġ lejn l-oljiet biex jitlob u għadda l-lejl fit-talb lill-Alla. Meta sebaħ, sejjaħ lejh id-disċipli tiegħu u minnhom għażel 12 li semmihom apostli: Xmun li semmieħ Pitru, ħuh Indri, Ġakbu, Ġwanni, Filippu, Bartolomew, Mattew, Tomas, Ġakbu tal-Few, Xmur imħaġġeġ, Ġuda ta' Ġakob u Ġuda l-Iskarjota li imbagħad ittradjeh. Imbagħad niżel magħhom u waqaf f'Fita flimkien ma' kotra kbira ta' disċipli u folla kbira ta' nies minn kull naħa tal-Ludija u ta' Ġerusalem, mixtat ta' Tir u Sidon. Dawn kienu marru biex jisimuh u fejqihom il-mar tagħhom. Min kien imħabbat bi-spirtu mniġġes kien ifieq u l-kotra kienet tfittex li tmissu għax kien minnu kienet toħroġ qawwa li tfejjaq lil kulħadd. Il-kelma tal-mulej. F'din is-silta qasira tal-Vanġelu għandna il-figura ta' Kristu u l-missjoni tiegħu. U fl-istess ħin naraw l-istess missjoni li kellu Ġesu għaddija lill-Knisja. U dak li smajna li jagħmel Ġesu jottalina llum u qed jagħmlu hekk. Hemm 4 ħaġiet li jagħmel Ġesu. L-ewwel jgħid li għadda il-lejl fit-talb. Allura Ġesu kien jitlob u kellu raġun jitlob qabel ma jagħżel it-12 għaliex it-talb jaqdu ma' Alla l-Missieru u Alla l-Missier kien jirrivelah x'għandu jgħid u x'għandu jagħmel. U t-talb tagħna għandu wkoll jurina x'inhi x-xewqa t'Alla fuqna u iktar ma nitolbu b'relazzjoni profonda iktar inkunu nafu x'irid minna il-mulej. U t-tieni ħaġa li Ġesu jagħmel huwa li jibgħat l-apostli għażel 12 u bagħthom biex ixandru dak li jagħmlu. Issa anke lilna permezz tal-Magħmudija aħna dħalna fix-xirka tal-Knisja, fil-komunità nisranija, fil-poplu tagħna. U permezz tal-Magħmudija aħna wkoll mibgħuta biex ngħixu ħajja tal-sara u fl-istess ħin inxandru l-imħabba ta' Alla lill-oħrajn. Imma mbagħad Ġesu wkoll it-tielet ħaġa li jagħmel waqaf u jgħallem. Inġabret folla kbira madwaru u din il-folla ġiet imdawla mill-kelma tal-aħbar it-tajba tal-Vanġelu. U mhux hekk tagħmel il-Knisja permezz tal-predikazzjoni tagħha li tkompli xxandar il-Vanġelu u din hija l-ewwel missjoni tal-Knisja li xxandar l-imħabba ta' Alla murija fil-Vanġelu. U r-raba' ħaġa dawk li jisimgħu l-kelma t'Alla jiġu mfejqa għax Kristu fejja il-morda u mhux fi dawk biss fiżikament imma prinċipalment dawk li huma maħkuma mill-ħażen. Hawnhekk isemmi spirti mnissa. Dak ifisser min ikun ikkondizzjonat mill-qawwa tal-ħażen jew tad-dnub. Allura dan l-4 ħaġiet illum il-Knisja għadha tagħmilhom. Tistidinna biex nitolbu, issejħilna biex inkunu xhieda tajba u maturi fid-dinja
illi nisimgħu l-aħbar it-tajba, jiġifieri nisimgħu l-predikazzjoni tal-Knisja, speċjalment tar-rajja tagħna, tal-Papa, tal-Isqijiet, tas-saċerdoti, il-missjonari, katekisti. Dawn huma l-apposti tal-lum li xandru il-kelma tal-lum. U aħna wkoll jekk nsemgħu verament din il-kelma mxandra, inkunu infejqin. Jalla din il-ġurnata ngħadduha bi ftit talb bħalma qegħdin nagħmlu bħalissa, nippruvaw insegwu xi ħaġa minn dak li smajna matul il-qudisa u nfaħru l-Alla tal-li tagħna din il-vokazzjoni nisranija biex inkunu xhieda tiegħu. Alla l-missier jisma' dejjem it-talb ta' wliedu mawdin fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija nitolbuh u ngħidulu mulej ħares lejn uliedek, mulej ħares lejn uliedek. Qawwi mulej il-fidi tal-Knisja tiegħek biex tkun il-bidu tal-umanità rikonċiljata għal bini ta' dinja ġdida biktar imħabba nitolbu mulej ħares lejn uliedek. Mulej għamel li l-fidi ta' dawk kollha li jemnu iddawwa lil popli ta' kull irsien u ta' kultura nitolbu mulej ħares lejn uliedek. Għati mulej lin-nies tax-xjenza u tar-riċerka li fil-ħidma tagħhom jgħaddu lilek fuq kollox u l-bnedmin ħolqien ta' ejdejk nitolbu. Mulej rażżan fina kull forma ta' egoizmu, aggressività, ħażen u għenna nagħmlu dejjem f'ħajjitna żerrija ta' fraternità, ta' paċi u sliem nitolbu. Nitolbu għal-morda tagħna biex bimħabba ta' dawk li jduru bihom jaraw il-faraġġ tal-mulej nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Preghiamo perché la predicazione della Chiesa possa portarci più vicino al Signore, ai fratelli, perché siamo in un mondo dove la Chiesa appaia come luce per tutti. Nitolbu. Il-res ukoll it-tal personali tagħna. Jitla qudiemek mulej dan it-talb tagħna għall-merti ta' Ġesu Kristu li joffri lilu nnifsu fuq dan l-altar u li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħoljen kollu, għax fit-tjubitek tajna dan il-ħobs li għedin nofrulek, frott tal-art u xorri bnidem li minnu jisir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbi, jintu sem fil-natura divina ta' Kristu, kifu jissieħed maħna fil-natura ta' l-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħoljen kollu, għax fit-tjubitek tajtna dal-imbita din nofrulek, frott tad-dila u xorri bniedem li minnu jisralina għax-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej l-offerti li ġibnilek biex qlubna imdawlin mid-dija tal-Ispirtu Santu ifittxu li jinaqdu ma' Kristu u li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom
nerfgħu qlubna l-fuq niżukħal l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u daġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. F'ismu biss tinsab is-salvazzjoni kollha tagħna. Għall-kelma tiegħu kulħadd jinżel għall-kub tajh fis-sema, fl-art u fiq l-art. Iżda int fil-providenza u tieba tiegħek rid li l-isem tal-Verġi Marija wkoll ikun dejjem fuq fom dawk kollha li jemmnu u li jħarsu lejha fiduċja kollha bħala kewba li tiddi jitolbu l-għajnuna tagħha tagħhom fit-tiġrib kollu tagħna. U għalhekk irrodulek ħajr flimkien mal-anġu l-qaddisin u nbirek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Re Alla tal-eżerċiti, smawet u l-art mlija bil-glorja tiegħek, u sanna fil-għoli ta' smawet. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ jibgħati ħal ħobs, ratt il-ħaj, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħaj tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabbru il-mettijek mulej inxandi bil-fer amen. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-awmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħoff tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rodulek ħajr għax oġbok tilgħana hawn quddiemek biex nagħduk. Miċ-ċokontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisew wieħed li jimna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek, imxerda mad-dinja kollha. Wettaha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu li jint għażilt għalik. Ftakar f'ħutna Assunta u Antonja Camilleri li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn di-dinja. Ftakar f'ħutna dawk li laqdu bit-tama tal-awmien. Ftakar ukoll fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dar tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqadsa u Malla Marija, San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Fiduċja u ktama li smajna l-kelma talla nitolbu lill-missier kif ibnu Ġesu għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema jidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħannex fid-diġrib iżda l-iżda mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjiba l-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Mulej Ġesu Kristu, li għed l-apostli tijek, inħalilkom islem, natikom islem tijek, la tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi da Kristja tijek, għati jaslemu laqda li intrit fija, int li teħx fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem ma'kom. Għatu sinjal ta' paċi li xuxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikunu jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tnaħħi d-nubet ta' dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tnaħħi d-nubet ta' dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tnaħħi d-nubet ta' dinja. Danu Ġesu, danu l-ħaruf Talla li jnaħħi d-nubet ta' dinja. Ħenni naħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu li jenna li jint għawajt mulej blikel tal-mejda tal-kelma tijek u l-mejda tal-Eukaristija, għatina
li mmexxijin mill-Verġni Marija u taħt il-ħarsen tagħha imbedu minna kull tip ta' ħażen u l-imħabba lejn l-isem imqaddes tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Ngħidu talba qabel il-barka lil Madonna ta' Pinu skont l-intenzjoni ta' kull wieħed u waħda minna. Uffiċjalment b'ringrazzjament ta' dak kollu li Alla jagħmel fina permezz ta' Ommu Marija. Uffiċjalment aħna divoti ta' dan is-santwarju biex il-grazzja tal-imħabba ta' Alla tkun għalina priorità f'ħajjitna. Walek ngħidu flimkien. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkejn fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkejn fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. U Marija li tħalt fid-dinja mingħajr seba' iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.